Tlesta xogħol ta' riġenerazzjoni ta' Pjazza Indipendenza fil-Belt Valletta b'investiment ta' €350,000 koffinanzjati minn fondi Ewropej. Ix-xogħol sar mill-Korporazzjoni għar riġenerazzjoni tal-Port il-Kbir bħala parti mir-reġenerazzjoni ta' Marsa Mxett. Il-proġett inkluda fost l-oħrajn il-bini mill-ġdid tas-servizzi tad-dawl l-ilma, it-tqejjed ta' 5 charging pillars għal vetturi elettriċi u r-restawr fuq telephone box u letterbox. Dan ingħaqad ma' elementi ta' tisbieħ fil-proġett li inkludew madwar 1300 kwadru ta' pavimentar ġdid b'materjal tal-lava li jirrispetta l-wirt arkitettoniku tal-pjazza li jkumplementaw ukoll ir-restawr li sar fil-Berġa ta' Arokona. Iċ-Chairman tal-GHRC Anthony Aġuz De Celis irrefera għal aktar proġetti li għamlet il-GHRC b'investimenti varji. B'investimenti li għamel il-Gvern u anki permezz ta' fondi Ewropej ġebna fil-konklużjoni ta' daw il-grupp ta' proġetti u issa din il-pjazza ħatarġa tingħata lura lill-poplu Malti biex kun jista' jgawdiha mal-ġmiel illi l-antenati tagħna ħallewna fil-Belt Valletta. Il-Segretarju Parlamentari għal Fondi Ewropej Chris Bonnet star li minkejja li fadal l-aħħar ftit xogħol mill-programmi operattivi għas snin 2014-2020 ix-xogħol mistenni jissokta bil-programmi l-ġodda. U dak kollu li għamilna fil-belt biex nirreġeneraw il-belt sa nkunu qegħdin nirreplikaw issa ġewwa l-gżira ta' Għawdex. Hija l-politika tal-Gvern illi Għawdex tingħata l-ikbar importanza bil-fondi Ewropej u wara dak il-ġojjelli li rranġajna l-belt u s-sabiħ li għamilna ġol belt issa ħan nirreplikaw propju fil-gżira Awċija. Il-Ministru għal-Proġetti Kapitali Ron Farrugia innota kif b'dan ir-restawr kompla jittejjeb il-prodott li toffri il-Belt Valletta. Naraw pjazza ġdida issa illi fiha wirt arkitettoniku, wirt kulturali u allura se nkomplu intejbu din naħa tal-Belt Valletta naħa isfel biex bekk il-Malti, residenti, turist ukoll japprezza aktar il-ġid kulturali li l-pjazza toffri.